Is-sewqan, raġuni ewlenija għalfejn il-burdata ta' ħafna nies tinbidel ta' taħt fuq, u dan minħabba l-imġiba ta' mijiet jekk mhux eluf ta' xufiera li bin-nuqqas ta' osservazzjoni fit-triq ifixklu jew ikunu ta' periklu għal vetturi oħra. Iżda minnu l-akbar sors ta' aċċidenti u tfixkil fit-toroq Maltin, in-nisa jew l-irġiel? U biex nipprovaw insibu tarf din il-mistoqsija, morna nsaqsu lil numru ta' persuni. Naraw. Min taħsbu li suq l-aħjar in-nisa jew l-irġiel? In-nisa tajbin, u speċjalment fil-korzi tal-linja nippreferihom in-nisa jiena. In-nisa. Mhux in-nisa. Taħseb? Mela. In-nisa. In-nisa naħseb. Jiena naħseb li n-nisa. Għaliex in-nisa dejjem jaħsbu l-qudiem. U jidher li anke fl-opinjoni tal-irġiel in-nisa jafu jsuqu aktar. Min jisuq l-aħjar in-nisa jew l-irġiel? In-nisa. Naħseb in-nisa aktar cautious. L-irġiel ħobbu għaw jirriskjaw iktar. U min qatt aktar attent. L-istess, itni għandhom tagħhom. Jien ma nafx għax ma nsuqx. Xorta naħseb. Tni għandhom id-difetti tagħhom. Jiena ma nsuq żgur. Il-mara laqqas ma nistax niġġudika mela. U jidher li anke l-istatistika turi li forsi l-irġiel huma kemm xejn aktar traskurati fit-toroq. Fil-fatt din is-sena weġġaw aktar irġiel mill-nisa f'inċidenti fit-toroq Maltin. U x'jaħsbu n-nies dwar l-anzjani u s-sewqan? Għandu jkun hemm xi eżami ieħor tas-sewqan meta l-anzjani jilħqu ċertu età? Skont l-età naħseb iva. Iva naqbel magħha li jsir test. Ikunu speċi ta' jkunu iktar aħjar fis-sewqan. Naħseb ċertu età għandhom jieqfu mbagħad jaqbżu 70, 75. Ir-raġuni tas-saħħa għandha tkun waħda li wieħed jerġa' jieħu t-test hija. Għandu jkun hemm għax dak li jkun biż-żmien ir-riflessi jinbidlu. Meta taqbeż ċertu età aħjar terġa' tagħmel it-test. Jesir test, imma ma jfissirx li ma ikollok l-età u tkun b'saħħtek m'għandekx is-suq. Mario Frendo għal Net News.